il-pandemija jekk hemm bżonn tgħallimna xi ħaġa li wen nittgħallimna kemm aħna dajfin. Imma wkoll tgħallimna t-triq tal-qalb. Din hija t-talba tagħna llum aħna u nibdew il-mixja tar-randan. Mhux kwistjoni ta' penitenzi esterjuri għal wiċċ in-nies, Ġesu jħares lehom mhux sabiħ wisq. Il-lanqas kwistjoni ta' ritwali u tradizzjonijiet. Id-domanda l-mistoqsija li rridu nagħmlu lil nfusna llum hija fejn qiegħda qalbi? Kif tħabbad qalbi għalija n-nifsi, għal hija, għal oħti, għal mulej? Wara kollox, is-sawm iħares lejn il-kontroll tiegħi n-nifsi. Il-karità tħares lejn l-imħabba lejn oħti, lejn hija. It-talb huwa l-imħabba tiegħi li tirrispondi għall-imħabba ta' Alla. Dan ir-randan, f'dan il-pellegrinaġġ tal-qalb, jalla l-koll niskopru lil-mulej li fl-imħabba tiegħu iħen għalina. Nistgħu ngħidu li fl-istaġun tar-randan u tal-għajt l-imħabba ta' Alla issira l-kull wieħed u waħda minna ħnina.